Millum ma' 33,000 ħaddim tas-servizz pubbliku bdew iduqu miż-żidiet skont l-ewwel ftehim kollettiv li ġie ffirmat għalihom f'Novembru li għadda hekk kif it-tnejn daħlitilhom l-ewwel paga għal din is-sena l-ġdida. Dawn il-ħaddiema qed igawdu minn titjib qawwi fil-kundizzjonijiet tagħhom għall-ewwel darba wara bosta snin b'investiment ta' 1.27 biljun fuq perjodu ta' 6 snin. Il-ftehim li kien iffirmat mill-Gvern ma' 10 unions fil-preżenza tal-Prim Ministru Roberta Bela u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Soltana u se japplika mill-bidu ta' din is-sena sal-aħħar tas-sena 2030 daħħal żiediet bla preċedent fis-salarji, allowances u rati aħjar fil-ħlas tas-sara. Dan minn barra li mill-bidu tas-sena ukoll bdiet tiġi attwata l-miżura l-ħaddiema kollha fil-pajjiż bit-tnaqqis tat-taxxa li se tara mal-140 miljun euro jibqgħu fil-wiett tal-familji Maltin u Ewċin. Il-ftehim mal-impjegati tas-servizz pubbliku li mhumiex fuq il-massimu tal-iskala rispettiva tagħhom ġew intitolati wkoll għall-increments. Dawk fuq l-inqas skala tal-Gvern se jgawdu minn 1200 euro aktar fil-paga minima. Dawk fi skala 20 li l-aħħar skala se jitilgħu għal skala 17 wara l-ewwel 6 xhur tal-impjieg u 6 xhur wara għal skala 18. Il-kap tas-Segretarjat taċ-Ċivil, korrispondenza li bagħat lil ħaddiema kollha tnejn filgħodu, irrimarka li dan it-titjib u dak li jixrieqlhom. Hekk anke kif dan l-investiment qed isir bħala ringrazzjament tad-dedikazzjoni u l-ħidma kbira li titwettaq b'risq il-pajjiż mid-diversi oqsma. Sultana kiteb kif dan l-ftehim ħares lil hemm minn sempliċi żidiet fil-paga li qed jingħataw anke wara li diġà kien hemm minn gawda minn titjib fis-salari permezz ta' ftehimiet settorjali fosthom mal-infermiera u l-iwiebel, il-pulizija, il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili u l-edukaturi. Kompla billi jgħid li bil-ftehim bla preċedent saret ħidma biex tingħata aktar priorità lill-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u l-ħarsien tal-benessri tal-ħaddiema kollha. Bit-titjib u prova ċara tal-impenn tal-Gvern biex kompli l-ħidma l-qudiem biex is-servizz pubbliku jkompli jagħti servizz ta' kwalità għal pajjiżna. Fil-fatt l-istess ftehim għas-servizz pubbliku qed iddaħħal kunċetti ġodda għal long service bonus.